Il-ħidma ta' rinnovar u titjib fil-faċilità korrettiva ta' Kordin mhux biss qiegħda twassal għal titjib fl-ambjent tal-ħaddiema u dawk residenti, imma wkoll qed tagħti l-ħajja lil proġetti li jsaħħu l-aspett fih innifsu ta' riabilitazzjoni. Dan jista' jsir għax il-faċilità korrettiva ta' Kordin illum iħilsa mid-droga b'aktar ordni li minna jgawdu residenti b'aktar attenzjoni fuq ir-riabilitazzjoni tagħhom. Xhieda ta' dan u tieni learning hub fil-faċilità mamra bi klassijiet moderni u b'da kollu meħtieġ biex ikun jista' jintuża l-edukazzjoni u t-taħriġ ta' dawk residenti fil-faċilità. Il-ħab se jospita firxa differenti ta' suġġetti fosthom l-Ingliż, il-Malti u l-Matematika, kif ukoll l-ICT u ħiliet diġitali. Il-persuni li jgħixu fil-faċilità se jkollhom ukoll lezzjonijiet f'suġġetti vokazzjonali bħal hairdressing, ħjata u disin ta' siti web. Se jkun hemm ukoll enfasi fuq korsijiet li jżidu l-impjegabilità u integrazzjoni bħal kitba ta' CV u workshops dwar żvilupp personali. Bħalissa madwar 10 edukaturi qed jagħtu lezzjonijiet fil-Correctional Services Agency, ma dawn wieħed irid iżid l-edukaturi minn istituzzjonijiet edukattivi differenti bħal MCAST, il-Lifelong Learning Directorate u anke l-ITS. Librerija wkoll inkorporata f'dan il-ħabb biex jiġi promoss il-qari bħala drawwa tul il-ħajja filwaqt li l-computers u l-faċilitajiet interattivi jenfasizzaw l-importanza tal-ħiliet diġitali li huma indispensabbli fis-soċjetà moderna. Il-proġett jinkludi wkoll kamra tal-arti li tipprovdi opportunitajiet għall-espressjoni kreattiva biex ir-residenti jiżviluppaw il-ħiliet artistiċi u jgawdu minn terapija simili. F'inaugurazzjoni tal-Learning Hub il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li dan il-proġett u xhieda tal-ħsieb ċar tal-Gvern għal faċilità korrettiva. Mhux biss rajna li jkun ħabs ordnat, ħieles mid-droga, focus fuq is-saħħa u anke s-saħħa mentali, però mbagħad ukoll focus qawwi fuq ir-riabilitazzjoni. U mar-riabilitazzjoni norbtu tajjeb ħafna l-edukazzjoni tal-persuni. U dara qed isiru diversi proġetti li huma marbuta mal-edukazzjoni tal-persuni li jkunu hawnhekk. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Chris Sigersma qal li l-edukazzjoni hi parti kruċjali fil-proċess ta' riabilitazzjoni. L-idea hi li aħna ninċentivaw lill-persuni li din ġol ħabs biex huma jiġu jitalmu biex din tgħinna riabilitazzjoni tagħhom u bir-riabilitazzjoni nipprevenu milli jkollna iktar inċidenti la darba joħorġu minn ġewwa l-ħabs.